Issa li hemm digriet minn maġistrat li evidenza dwar l-iskandlu Panama Papers tkun preservata u investigata f'inkjesta, Konrad Mizzi u Keith Schembri għandhom iwarbu mill-aktar fis u jħallu l-investigazzjonijiet jieħdu l-kors tagħhom. Din is-sejħa saret mill-ġurnal The Malta Independent fl-editorjal tal-ħarġa tal-erba'. Il-ġurnal qal li Konrad Mizzi u Keith Schembri messhom ilhom li rreżenjaw 3 snin ilu. Iżda minflok huma għamlu kull mezz possibbli biex imewtu jew idewmu kull forma ta' investigazzjoni u proċess legali. The Malta Independent fakkar li qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2017 Joseph Muscat kien wiegħed li Chief of Staff tiegħu jirriżenja jekk maġistrat isib li hemm evidenza biżżejjed sabiex jinfetħu proċeduri kriminali. U minkejja li dan issa ġara lit il-leminija u lit ix-xellugija ta' Muscat għadhom hemm, qisu qatt ma ġara xejn. L-editorjal kompla li wieħed jista' jagħti ħafna aġġettivi lill-Prim Ministru, iżda żgur li ħadd ma jista' jgħid li hu iblaħ. U għal daqstant lanqasu m'għandu jibqa' jitratta n-nies daqs li kieku kienu boloħ. Bid-digriet ta' 2 Muscat ingħata opportunità tad-deb sabiex jirranġa l-affarijiet wara l-ħsara li saret fl-iskandlu tal-Panama Papers billi jkeċċi lil Schembri u lil Mizzi. Iżda mill-attitudni u l-kummenti tal-Prim Ministru dan ma jidhirx li se jseħħ. Lanqas ma jidher probabbli li l-kuxjenza se tmiss lil Konrad Mizzi u lil Keith Schembri u jissospendu lilhom infushom sabiex inattfu isimhom.